Il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna ħadem u jaħdem. Sostna dan il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri fl-għodja ta' wara d-diskors tal-budget bir-reazzjoni tal-maġġoranza tal-imsieħba soċjali tkun waħda unanima. Budget li naqas milli joffri viżjoni fit-tul. Minkejja li fl-aħħar xhur l-unions, l-assoċjazzjonijiet, l-NGOs u diversi esperti appellaw lill-Gvern sabiex ibiddel il-mudell ekonomiku, il-Gvern ta' Abela deċiż li jibqa' sejjer f'din id-direzzjoni li ġabet magħha splużjoni fil-popolazzjoni u pressjoni enormi fuq l-infrastruttura. Il-modell ekonomiku ta' pajjiżna ħadem, jaħdem u ħajqa jaħdem. Reazzjoni għad-diskors tal-budget il-Kamra tal-Kummerċ fost l-oħrajn spjegat li dan il-budget mhux qed jindirizza l-problemi attwali tal-pajjiż ikkawżati miż-żieda qawwija fil-popolazzjoni li ġab miegħu dan il-mudell ekonomiku mingħajr viżjoni fuq il-konġestjoni ta' traffiku li maniġġjar tal-iskart fost affarijiet oħrajn. Madankollu, Silvio Xkembri qed jinsisti li l-Labor qatt ma tkellem fuq bidla fil-mudell ekonomiku. Għandek imsieħba soċjali li qed jgħidulek hemm pressjoni fuq il-konġestjoni ta' traffiku, pressjoni fuq il-waste management, fuq is-sistema ta' dranaġġ. Hemm bżonn ta' bidla il-pajjiż mhuwiex qed jiflaħ. Ara, intom qed tiqpaw kull darba. Ngħid intom il-Partit Nazzjonalista skużani qed nirreferi lilek. Ma jien qed nikkwota lek l-imsieħba soċjali mhux. Ma jien qed nirrispondik. Il-Partit Nazzjonalista qed kull darba tipprova jgħod jitkellem fuq bidla tal-mudell ekonomiku. Kellna ex kap tal-Partit Nazzjonalista li qal issa il-Partit Laburista ammetta li jrid ibiddel mudell ekonomiku. U l-Partit Nazzjonalista li qed jgħidlek aħna qatt mednek. Il-verità hi li lura f'Ġunju ta' din is-sena kien il-Ministru tal-Finanzi nnifsu Clyde Caruana il insista li hemm bżonn bidla radikali fil-mudell ekonomiku l-istess Caruana li kien wieħed mill-uċuħ ewlenin tal-mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwantità. In-naħa tagħha il-UHM Voice of the Workers iddeskrivit dan il-budget bħala wieħed ta' ingann. Dan għaliex minkejja l-appelli kollha li saru fl-aħħar ġimgħa ta' Bela iddeċida li xorta waħda jintaxxa l-għajnuna tal-kola. Madankollu mistoqsi minn Net News Xkembri insista illi ma jaqbilx ma dak il qalu l-Unjen. Rigward it-taxxa fuq l-għajnuna tal-kola, ti għalfej ma tneħħiex. Kien hemm qbil unanimu bil-imsieħba soċjali, jidhirli bej il-partiti politiċi bej min iħaddem u xorta baqgħet fis-seħħ għalhekk qed jgħidulek budget tangan. Il-budget tangan ma naqbilx miegħu. Dan huwa budget li qed b'saħħtu soċjalment. U meta affaċċat bil-barax ta' kritika li ħarġet wara l-budget, il-Ministru Silvio Xkembri implika li l-Unions forsi ma femux id-dettalji li hemm fil-budget u li ma nqarawx. Il-diskors tal-budget diġà u twil minnu nnifsu bit-tliet sigħat taħseb wara li kieku jgħod jidħol fid-dettall għal kull settur. Ara nifhem ċertu reazzjonijiet li forsi kienu qed jistennew ċertu miżuri li minkejja din fil-budget ma jkunx semmihom il-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi. Intant, il-budget stess wera iswed fuq l-abjad il-fatt illi ftit inqas minn 100,000 familja f'pajjiżna ġew bżonn l-għajnuna addizzjonali. Frott ta' mudell ekonomiku ibbażat fuq ħaddiema pagi baxxi.